Waqt l-attività Testimonial d-dom f'Marsaxlokk kien diskuss il-pjan tal-Partit Laburista l-qasam tal-enerġija fost l-oħrajn ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Familji, sidien ta' negozju u professjonisti tkellmu dwar il-piżijiet li tiġibu magħhom il-kontijiet tad-dawl u l-ilma u anke dwar l-impatt fuq is-saħħa mill-power stations. Ewlenin fosthom Marika Mikallef illi tmexxi kumpless turistiku. Mikallef qalet li mill-ewwel ta' Jannar ta' 3 snin ilu il-kontijiet tagħhom irdupjaw u għalhekk saret diffiċli ħafna biex ikampaw. Spjegat li bil-kontijiet eżorbitanti il-profittabilità hija żgħira ħafna u għaldaqstant iddeskriviet l-enerġija bħala l-kankru tal-ekonomija. Tkellmet ukoll Doris Xikluna, nanna xlukkajra ta' 9 tfal, biktar minn nofshom ibatu mill-kundizzjoni tal-ażma. Żewġa u oħta it-tnejn mietu bil-marda tal-kanċer, filwaqt li issa in-neputi tagħha ta' 3 snin irriżulta li għandu l-kanċer ukoll. Jonathan Sherry li għamel 9 snin jaħdem fil-korporazzjoni Malta qal li l-proposta tal-Partit Laburista mhux biss tagħmel sens iżda sas-sena 2020 pajjiżna se jkollu bżonn impjant ieħor għal ġenerazzjoni tal-elettriku. Waqt l-interventi tal-pubbliku tkellem ukoll Brian Tonna li jmexxi kumpanija ta' awditjar, iddeskriva r-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma bħala kruċjali għaliex dan se jwassal għal profitt fost in-negozji illi tantilhom ma jirreġistraw. Il-membri tal-panel il-koll tkellmu dwar is-settur rispettiv tagħhom, fosthom l-inġinier Marco Cremona li jiddeskriva l-pjan tal-Partit Laburista bħala pjan professjonali u dettaljat li laħaq l-aspettattivi tan-nies. Dwar is-settur turistiku Tony Zara mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Restoranti l-MHRA qal li l-problema ewlenija fil-qasam tal-enerġija hija l-ineffiċjenza fil-ġenerazzjoni tal-elettriku. Qal li l-proposta li qed iressa l quddiem il-Partit Laburista hija tajba u fattibbli. Zara qal li jittama li jisma' aktar proposti b'mod partikolari min-naħa tal-Gvern bilan li l-poplu ikun jista' jagħżel liema hija l-aħjar għażla. Marjella Xerri sit ta' negozju tkellmet dwar il-piżijiet li qed iġib magħhom il-kontijiet u saħqet li s-sidien ta' negozji mhux tant li qed jerqu b'dawn il-kontijiet talli hemm negozji li qed jikkunsidraw iżarmaw. Waqt din l-attività tkellem ukoll il-mexxej Laburista Joseph Muscat. Qal li l-kritika li qed issir mill-Gvern ma tinftihemx għaliex min-naħa l-Gvern qed jgħid li l-privat mhux interessat fil-proġett tal-Partit Laburista, waqt li fl-istess ħin qed jintqal li l-Partit Laburista diġà ftehiem ma' xi ħadd. Jien nistieden lill-Prim Ministru preżenti biex ikunu li jiftaħ il-Parlament il-ġdid. Jien ma jagħmlux bija ċerimonja waħda biss irid nattendi għalija. Imqar nattendi u nistieden lil dak iż-żmien xi tifla u tifel xlukkajr biex jkunu li jinawgura. Iċ-ċerimonja li permezz tagħha inwaqgħu din iċ-ċumnija min-nofs. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar x'inhi x-xewqa tiegħu fil-qasam tal-enerġija. L-ammont ta' interess illi huwa ċar li diġà beda jinħoloq li ġifieri jien nassigura mhux ħajkun hemm sitwazzjoni għax din ukoll ta' wkoll li l-settur privat ma jorix interess għax l-ewwel kritika li kellna kienet jekk ma jiġi ħadd mis-settur privat. Mbagħad it-tieni kritika intom diġà ftehmtu ma' xi ħadd mis-settur privat, mela jew mhux ġej ħadd, jew diġà miftehmin ma' xi ħadd.